Ir-riformi fil-qasam tal-ġustizzja qed iħallu l-frott. Saħaq dan il-Prim Ministru Robert Abela fl-attività politika tal-ħadd 5 snin wara l-qtil ta' Defni Caruana Galizia. Il-Prim Ministru ddeskriva l-iżviluppi fl-aħħar jiem brabta ma' dan il-każ bħala pass ieħor importanti lejn ġustizzja sħiħa, mod speċjali mal-qraba ta' Caruana Galizia. Vera li huwa episodju li ma jissimbolizza xejn dak illi bħala pajjiż nemnu fih. Episodju li ma jissimbolizza xejn il-valuri ta' dan il-poplu. Imma żgur huwa episodju li dan il-pajjiż irid jibqa' jitgħallem minnu. Dr. Abela nnota kif berrieda politika tal-Gvern il-qasam ġudizzjarju ta' pajjiżna qed ikollu l-opportunità li jimmodernizza ruħu filwaqt li pajjiżna ikollu qrati tal-ġustizzja aktar indipendenti u parzjali. U żmien urina li meta inti titlaq fuq proċess ta' riformi b'saħħtu għax tkun konvint minnu, ir-riżultati jaslu. Għamilna riformi bla preċedent li iva, immodernizzaw id-demokrazija tagħna. Riformi li għadhom ma spiċċawx għaliex il-bidla ma tiqaf qatt. Ejja nifhmu li l-qafas demokratiku f'pajjiżna mal-modija ta' żmien dejjem jeħtieġ li jibqa' jiġi aġġornat. Dak li għamilna, dak li għadnet nagħmlu u dak li se nibqgħu nagħmlu. Il-Prim Ministru tkellem dwar uħud minn dawn ir-riformi. Nitkellmu fil-konkret, insemmi r-riforma li nidejna dwar is-settur ġurnalistiku. Insemmi emend oħra li se tkun qed tiġi diskussa b'urġenza għada fil-Parlament fejn taħseb illi jekk hemm xi ħadd li minn għalih se jipprova jaħrab mill-kors tal-ġustizzja b'manuvra jew oħra qiegħed jarralu. Dr. Abela reġetenna l-fiduċja li għandu dan il-Gvern fir-riformi li qiegħed iwettaq. U għalhekk illi nibqa' nemmen li hija din it-tip ta' riformi li qegħdin nagħmlu li huwa l-ikbar sinjal li aħna nistgħu qatt nagħtu bħala Gvern li episodju bħal dak illi seħħ 5 snin ilu aħna determinati li ma nerġgħux naraw bħalu.